U ftit qed noqorbu lejn it-tmiem tas-sena liturġika fil-fatt nhar il-Ħadd li ġej niċċelebraw il-festa ta' Kristu Re illi tagħlaq is-sena liturġika. U f'dawn il-ġranet Ġesu jinqeda bi kliem kolorit ħafna biex jitkellem fuq jum il-mulej, l-aħħar tad-dinja. Kważi kważi Ġesu jikkummenta dak li nsibu fil-kredu għandu jerġa' jiġi biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. Insellmilkom u nistedinkom għal 260 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. In-nies madwar Ġesu jikkummentaw fuq il-ġmiel tat-Tempju, ma Ġesu jinqeda bl-okkażjoni mhux biss biex iħabbar it-tiġrif tat-Tempju li kellu jseħħ fis-sena 70 min-naħa tal-eżerċitu tal-Imperu Ruman, ma Ġesu juża lingwaġġ kolorit ħafna, teknikament insejħulu lingwaġġ apokalittiku, jitkellem minn mart, minn gwerer, minn firdiet, minn terremoti, minn diżastri naturali, mhux biex iwerwirna. Ma Ġesu juża dan it-tip ta' lingwaġġ kolorit apokalittiku biex jitkellem fuq żewġ affarijiet importanti. Jitkellem fuq jum il-mulej, it-tieni miġja tiegħu fil-glorja li għandha sseħħ fi żgur, ma jitkellem ukoll fuq il-miġja tiegħu fil-kuljum tal-ħajja, illi bħal donna bix-xhieda tal-insara teqleb dinja ta' kaos. U appropju għalhekk illi Ġesu f'dan il-Vanġelu tal-lum isejħilna mhux biss biex nistennew u nisru għalih meta jerġa' jiġi fil-glorja, imma biex bil-qawwa tal-Ispirtu Santu minkejja kollox, minkejja kull sfida, nibqgħu nagħtu xhieda tiegħu. Dak il-kliem qawwi, l-Ispirtu jgħinkom tgħidu dak li għandkom tgħidu u tiddefendu rwieħkom. U forsi aktar qawwija l-aħħar kelma ta' Ġesu min iżomm sħiħ sal-aħħar dan isalva. F'dinja ta' taqlib u forsi anki f'dinja ta' ħażen, aħna l-insara msejħin inkunu preżenza mhux biss ta' fidi u ta' mħabba, imma fuq kollox preżenza ta' tama. Preżenza li s-saltna ta' Kristu tista' sseħħ anki llum minkejja kollox bix-xhieda sempliċi tal-ħajja tagħna ta' kuljum. Aħna msejħin mhux biex nilmentaw fuq il-ħażen li hawn madwarna, imma biex bl-eżempju tagħna ċkejken kemm mhu ċkejken nagħtu tama lis-soċjetà tagħna fl-istennija tal-mulej li jerġa' jiġi fil-glorja. Jalla tkun stennija mimlija tama u li tagħti l-frott. Insellmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.